Is-6 ta' Deċembru, jum San Nikola jew kif ħafna jassoċjawh Santa Claus. San Nikola sar magħruf ukoll bħala missier il-miliet kif tul ħajtu qassam rigali bil-moħbi tul il-lejl. Fosthom lil 3 tfajliet fqar illi minflok ħallihom jitlajjaw tomborza flus biex setgħu jiżżewġu. Libsin ta' Abbatini, assisin tal-Grammastru Hompex u ta' San Nikola, it-tfal mill-iskola primarja tas Siġġiewi ħarġu proċessjonalment bi statwa ċkejkna bil-patrun tas Siġġiewi San Nikola. Il-purċissjoni bdiet mill-iskola primarja sal-Pjazza tar-Raħal quddiem il-Knisja. Biex ikomplu jżidu mal-ispirtu tal-festa, iż-żewġ banet Siġġiewin akkumpanjaw il-purċissjoni b'diversi marċi brijużi. L-arċipriet tal-parroċċa tas-Siġġiewi Fader Josef Mifsud qal kif l-innoċenza ta' tfal qed tiċċelebra l-patrun tagħhom li matul ħajtu għen lil ħaddieħor. Għalija overwhelming hekk mod sabiħ ħafna kif it-tfal jiċċelebraw il-patrun tagħhom. San Nikola norbtuh ħafna ma' tfal u għall-patrun ta' tfal anke f'dan l-istaġun li qegħdin nagħtu bidu għalih tagħmliet li huwa marbut ħafna ma' tfal. It-tfal li ħadu sehem f'din iċ-ċelebrazzjoni qalu ma' One News li kienu fis-seba' sema jerfgħu l-istatwa tal-patrun tagħhom. Ħaġa sabiħa u esperjenza sabiħa. Esperjenza ġdida u sabiħa. Vera minn dejjem xtaqt nagħmilha di. Esperjenza ġdida. Tajjeb, tqil imma issa wasalna. Il-purċissjoni bl-istatwa ċkejkna ta' San Nikola ntemmet fil-Pjazza tar-Raħal quddiem il-Knisja dedikata lill-istess patrun, bl-atmosfera tkun waħda brijuża b'ħafna mit-tfal li wadbu l-karti lil xulxin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.